Starriċ tal-MHRA wera li s-sena li għaddiet il-lokandi reġistraw żieda ta' 7.7% fit-dħul tagħhom għal kull kamra. David Delicata mill-kumpanija Deloitte li mexxiet dan l-istarriċ spjega li l-ammont tal-jieli li t-turisti qattaw f'Malta f'kull xorta ta' akkomodazzjoni qabeż 11% fuq l-2024. Żied li n-nefqa tat-turisti kull lejl żdiedet bi kważi 7% għal €153. L-istarriċ ta' Deloitte wera l-okkupanza fil-lokandi ta' 5 stilel kienet ta' 71% waqt li dik ta' 4 stilel kienet 82.6%. Ir-rati medji żdiedu b'4.4% u b'5% rispettivament. Il-President tal-MHRA Tony Zara saħaq li biex Malta tibqa' kompetittiva jeħtieġ li tkompli tilqa' l-bidla u toffri aktar valur. Situazzjoni li għandna llum hija tajba ħafna. Il-riżultati juru li kellna rekord kbir għas-sena li għaddiet u għaċċejna l-4 miljuni. Issa li rridu nagħmlu hija li nibdlu għal valur. Value. That is the need that we want to go for. Value. U iktar ma jkollna valur, iktar n-nies se jkunu jistgħu jonfqu. U għalhekk irridu nibdlu biex mmorru għal valur. F'dan l-isfond il-Ministru għat-Turiżmu Ian Borg qal li Malta se tkompli taħdem biex tiġbed aktar viżitaturi li lesti jonfqu iżjed u s-saħħaħ tkabbir turistiku fix-xitwa. Innota li l-ogħla żidiet kienu fix-xhur xitwin. Qal li din ir-riflessjoni li Malta qed issir destinazzjoni s-sena kollha. Żied li żgħażagħ taħt l-24 sena irreġistraw l-inqas żieda ta' 3% waqt li dawk ta' bejn il-45 u l-64 sena u dawk tal-fuq minn 65 sena kellhom l-akbar żieda ta' 21.6% u 23.8%. Fis-Serdam bħala bidla gradwali lejn viżitaturi akbar fl-età u li fil-biċċa kbira tagħhom ikunu jifilħu jonfqu iżjed. Temm jgħid li għas-snin li ġejjin jeħtieġ nifukaw fuq dawn iċ-ċifri, in-nefqa tat-turisti, it-tip ta' turisti li jiġu u l-ammont ta' turisti fix-xitwa għax qal li dawn huma l-indikaturi tas-suċċess jew tal-falliment tal-istrateġija. Fakkar fit-tnedija tal-ewwel titjiriet diretti bejn Malta u New York f'Ġunju li ġej li qal se jkun pass importanti ieħor biex Malta tilħaq aktar swieq minn pajjiżi mbeda.